preparat inti bħala Prem-Ministru tapologizza ta' dan il-kontrat? Jena l-għannet mandiċa xiex napologizza x kif diġa spiegajt il-lum fil-parlament spiegajt u koll il-bieraħ jena ma konċ involut fil-2015, zgur ma konċ fil-2016 laqqas biss kont deputat parlamentari wis inqas konsulent tal-kabinet u dal-punt irid l-enerġa niċċaraħ, jiġifieri għandi xi napologizza għal xi ħaġa. Ma konċ responsabli għal dak li ġie firmat. Ma jiksu ma tkunu proġetti tajbin, anke meta jsiru qabel żmien ta' xi ministru, ta' xi prim ministru, eċetera. Ikunu din il-pompa u dat-tifħir ta' kemm tebda il-proġett. Meta jkollok xi ħaġa bħal di li inti din hemm ċara li hemm xi tip ta' ħażen fiha m'għandekx tapologizza. In-nies se jiġġudikawni lili fuq kif il-problema li jien uriet issa se noffri soluzzjoni għalija. Huwa ċarissimu illi fl-2015 u fl-2016 jien ma konċ konsulent tal-kabinet. L-ewwel darba li dħalt fil-kamra tal-kabinet bħala konsulent tal-kabinet kienet wara Ġunju tal-2017. Ma ministri taħt il-gvern tiegħek bħal Michael Falzon, bħal Owen Bonici u Ian Borch li għadhom ministri daw ħajerfgħu responsabilità prim. Jiena dħalt fil-kabinet u allura konsulent tal-kabinet wara li l-erba' ftehimiet kienu diġà ġew iffirmati. Is-sentenza tkellmet ċar dwar x-responsabiltajiet hemm nfakkar imma illi jien ma qatx nistenna s-sentenza biex tingħata biex tiġibni Prim Ministru. M'intix tħallini wieġbek, mhux m'intix tiġibni għax qed tiddefja. Jiena ħadd wedni li ħadd tiġibni hemm isfel x'isma risposta. Jiena ħadd